The local traveller would like to thank Visit Malta, Dahlia, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta. Meta r-raġel joqgħod jaqbad miegħi li aħna bħala razza osra ngħidlu waqt tagħha għax aħna l-antenati tagħna kienu ġganti. Għal fejn taħseb li ngħidlu hekk u fejn taħsbu li qiegħda llum. Il-villaġġ tax-xara mhux biss villaġġ pittoresk, imma ta' importanza storika għall-Gżejjer Maltin minħabba li fih hawn it-tempji tal-ġgantija li huma mniżla fil-lista tal-wirt dinji tal-UNESCO. Issa għawsan il-taqaw mal-protagonisti ta' dan it-tempju neolitiku. Min kienu dawn in-nies? Kif kienu jgħixu? U għajja naraw x'iskoprew mis-seklu 17 sal-lum fuqhom. Didi se punt kbir, ġifieri dawn ma kienux ġganti. Min hawnhekk li ġi skopertu li kien fihom xi daqsi u ftit itwal minni. Dawn huma l-antenati tiegħi mhux ġganti. Ara ma tantx kienu jieklu differenti minni. Di d-dieta tagħna tal-lum u di kif kienet id-dieta tagħhom. Ħalib, ħaxix, frott, laħam, qamħ u żebbuġ. Ara hawnhekk hawn fuq George Pisani illi kien poeta għawċi li jissejjaħ il-poeta tal-istorja minħabba li kitef numru ta' poeżiji marbuta mal-prestorja, waħda minnhom hi il-ġgantija ta' Għawdex, arawha kemm ħelwa. Għad-dawl tal-qamar żbejjaħ fis-sigħat ħelwa tal-lejliet sajfija. Hemmhekk fis-skit tax-xara dejjem ħadra toħlom il-ġgantija. Toħlom li qiegħda tara minn ftit irejjex żgħar fejna minsuba ħerġin tnejn tnejn bil-lajma resqin leja tagħha l-uċuħ maħbuba. Daħlu u f'daqqa il-maqdes ta' nisa tfal u rġiel imtela' ħlejjaq u ċuħ bla lewn u fuq kull wiċċ tinqara ħarsa ta' biża u dwejjaq. Leħen insama jidwi għall-qerda ta' dal-ġuħ li qed jifnina l-allat iridu fiss sabiex jaħfrunna tfajla li tmut għalina u qamet għali twaħħax biki u l-fiq ma tilħna geġwiġija biża tal-mewt ħakem il-kotra msejkna minn xhur bil-ġuħ mifnija. Din l-ikona li nafu ħafna hija marbuta ma' pajjiżna ovvjament. Li interessanti hawn li dawn kienu jitwadbu mill-għoli qed jgħid u ma jafux għall-ma raġuni kienu jitwadbu mill-għoli u jinkisru għax fil-fatt kienu jinstabu fil-biċċiet imkisrin tagħhom li jindika li ġew mitfuha minn x'imkien għoli. Meta taħseb li ġebla bħal din għandha daqshekk żmien fuqha mingħajr ma tridek tħossok
تħossok privileġġata li qegħdin ġo pajjiżna, dinja b'ġebla li għandha mnaqqax fuqha jaħsbu illi hija xi ġbija ta' serb illi ddaħlet għawġew biex tiġi preservata fl-1957. Ara daw kienu l-għodda tagħhom, kollox kellhom, imma s-intendi tagħhom kienu jkunu magħmulin mill-ġebel jew mill-għadam. Pereżempju kellhom il-mannara, l-ixkatlu, il-martell tagħhom, tip ta' ġebla iffurmata b'mod illi s-servi ta' martell, is-serriq, it-trapan, dak kien it-trapan, il-furmatur u x-xafra. Kaxa frara. Issa minn daw l-artifatti li nstabu, sirna nafu kif kienu jaqtaw xarhom, kif kienu jilbsu u kif kienu jiżżejnu. Ara, pereżempju minn dawn l-istatwetti, din hija l-qata ta' xar tipika li kien ikollhom. U ta' din ara pereżempju kien ikun b'dan il-mod. Jew jekk ix-xar ikun twil, ara minn din l-istatwetta kienu jagħmluh b'dan il-mod. Ara pereżempju minn dan l-iskeletru ta' din ir-ras ta' mara li baqgħet intatta instab illi kella kuruna mamula minn 30 qoxra tal-baħbuħ. Ġifieri kienu jagħmlu l-kuruni wkoll mill-babbux jew f'dalijiet f'dan il-każ ara bħal tal-baħbuħ. U mill-fdalijiet tal-għadam anke minn xiex kienu jibatu skoprejna. Pereżempju, kienu jibatu mill-femuri mibruma. U dak iż-żmien anke spina bifida wkoll hija xi ħaġa li kienu jibatu minnha. Issa ħa ninżel biex immur nara t-tempju. In-nifsu però il-mużew kien vera interessanti u qisu ħaj. Għaliex vera tara kif kienu jgħixu min kienu dawn in-nies li kienet xi ħaġa daqsxejn ħajja għal kif imdorrijin forsi aħna naħsbu li mużew jista' jkun naqra boring, imma dan vera kien interessanti dan it-tempju għadu kif kellu l-anniversarju ta' l-40 sena li ilu imniżżel fil-World Storiku Dinji tal-UNESCO. Xuħut mill-ħaġar kbir li nsaf fit-tempji tal-ġgantija jaqbes il-5 metri għoli u jiżen madwar 50 tunnellata. Għalhekk l-antenati tagħna kienu jaħsbu li dawn it-tempji imbnew mill-ġganti? Li hu żgur hu li dawn l-istrutturi jirrappreżentaw fenomenu kulturali, artistiku u teknoloġiku ta' dan il-perjodu bikri tal-istorja tal-bniedem. Il-ġgantija u mamul minn żewġ tempji li jmorru lura sa 3600 u 3200 sena qabel Kristu. U huma ħsub illi huma l-eqdem struttura mamula mill-bniedem fid-dinja. Sa ħansitra qabel Stonehenge u l-piramidi Eġizzjani. Minkejja l-età tagħhom dawn it-tempji għandhom fi stat tajjeb ħafna. U dan minħabba l-fatt li ċnut li dawruhom huma magħmulin minn blokki ta' żonqor li ntuża ħafna fil-ġgantija. Id-dekorazzjonijiet ta' ġewwa mbagħad huma magħmula minn ġebla aktar radba, faċli biex tinħadem u titnaqqax. Il-globiċerina. Kull tempju hu magħmul minn numru ta' daħliet fuq kull naħa ta' korridur. U maħsub li dawn it-tempji kienu mkaħla u mżejna bit-pinġijiet mal-ħitan.
evidenza ta' dan huma żewġ frammenti ta' kisi miżbuha b'żebgħa ħamranija. Instabu wkoll f'dalijiet ta' annimali li jindika li f'dawn it-tempji kien isir xi forma ta' ritwal li seta' jinvolvi sagrifiċċju ta' annimali. Kien ukoll jintuża n-nar fil-waqt li nstabu ħofor li fihom seta' kien jintefa' xi forma ta' likwidu bħala offerta lill-allat. U maħsub li meta kienu jsiru ċerimoniji, il-kongregazzjoni kienet tinġeba barra t-tempji. Dan minħabba l-fatt li quddiem it-tempji inbniet bitħa kbira li jisservi ta' post miftuħ għall-miġema. Mela min wirt storiku għal wirt naturali, araw xi ġmiel, din qiegħda fit-tarf tax-xara u hawnhekk qiegħda ġo triq għajn ħosna li tinżel u tieħdok għal bajja tar-ramla l-ħamra. Bajja famuża ħafna hija l-ikbar bajja f'Għawdex, bajja li qiegħda fis-sit Natura 2000 u da minħabba l-importanza ekoloġika li għandha. Għandha sand dunes uniċi ħafna u mhux l-ewwel darba li telgħu l-fkieren u bidu l-bajt hemmhekk. Issa hawn hawnlajn hawn ukoll ħafna ġibjuni għax din hija area fejn hawn ġnien u jikbru ħafna prodotti agrikoli. U f'di triq hawn ħafna fdalijiet Rumani u ta' żmien il-kavallieri. Emmu l-ilma ġiri ġej minn ġo dik li tissejjaħ il-mina, jibqa' nieżel. Dan huwa l-ilma ġiri ta' għajn ħosna. Il-barra mix-xara. Dawn huma kollha ġonna u għeliqi privati. Ovvjament hemm it-triq prinċipali li mbagħad tieħdok għar-ramla. X'ma tuħux pjaċir fin-natura jien kif dejjem ngħid irrispettawha xi ttikhom ħafna għalmenu lili dejjem tiftaħli hekk is-sensi kollha. Vera nieħu pjaċir hawn riħa tal-arinċ dan iż-żmien, s'intendi. U il-kampanja fija x'toffri ħafna Għawdex. If you enjoyed watching my local travels around Gozo, then make sure to like, share and subscribe for more.